Il-President ta' Malta, Mary Louise Colero Preka, qalet li l-kondizzjonijiet tal-ħaddiema fil-Kitchen Garden huma aħjar minn qatt qabel għax qed jitħallsu għal-ħin tal-preparamenti qed jingħataw break u ħlas għall-ħidma li ssir wara l-ħinijiet tax-xogħol. Qalet li meta bdiet din il-Presidenza wieħed biss mis-26 ħaddiem kellu kuntratt fil-waqt li spjegat li għalhekk riedet tirregolarizza s-sitwazzjoni. Allura nixtiequ li ma jibqgħux ma jafux fejn qegħdin il-ħaddiema, ma jkunu jafu fejn qegħdin, tantu hekk li minn persuna waħda taħdem full-time illum għandna 6. Dawk in-nisa li xtaqu iżommu bilanċ bejn il-familja u x-xogħol tajnihom flexible hours. U allura b'dan il-mod qed ħassejna li nkunu qegħdin intellaw il-kundizzjonijiet tagħhom għal-ġid tagħhom u l-familja tagħhom ma fl-istess waqt nassiguraw ukoll il-Kitchen Garden jibqa' jagħmel profitti li hemm bżonn għal Malta Community Chest Fund. Il-President qalet li ngħatat ordni biex jitfassal kuntratt tax-xogħol għal ħaddiema wara li għamlet 9 laqat mal-ħaddiema biex tfehmhom is-sitwazzjoni. Spjegat li min fassal il-kuntratt għamel dan b'mod ħażina. Provvedimenti li kien hemm inkorretti u taħwida manja legali, jien personalment qatt ma kontrajthom naturalment ma naħsibx li n-nies qed jistennew li l-President tagħmel il-kuntratti. Però insarra ras kulħadd l-ebda provvediment minn dak li ġie propost u li qatt ma ġie fis-seħħ ma hu vigore. Il-President Colero Preka sostniet li kieku l-kuntratt wasal għandha kienet waqfu immedjatament għax imur kontra l-prinċipji personali tagħha. Semmiet li kienet hi li riedet li jsir ftehim kollettiv ġdid tal-ħaddiema tal-kċina tal-Palazz minħabba li dan kien ilu mill-2002 ma jkun rivedut biex il-ħaddiema jingħataw kundizzjonijiet xierqa. Il-President Colero Preka qalet li hija ilha taħdem favur il-ħaddiema aktar minn 40 sena u diversi drabi tkellmet dwar paga minima ġusta.